Id-dokument tal-Partit Nazzjonalista dwar l-ambjent huwa frott il-konsultazzjoni u imħejji minn idejn esperti. Hekk stqarr is-soċjologu Michael Briguglio meta it-tnejn kien mistieden fil-programm NetLive f'isem il-Front Ħarsien ODZ. L-ewwel jidher li saret ħafna konsultazzjoni. U jidher ukoll, u hawnhekk forsi nilbes il-kappell ta' soċjologu, jidher illi dawk li kitbu dan id-dokument huma esperti fil-oqsma rispettivi tagħhom. Id-dokument tal-Partit Nazzjonalista fih 171 proposta konkreta u fattibbli miġburin f'16 il-kapitlu illi ħarġu mill-Konvenzjoni Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista msejħa Idea Ambjent li saret is-sena l-oħra, kif ukoll minn konsultazzjoni pubblika li saret mas-soċjetà ċivili. Michael Briguglio faħħar b'mod partikolari l-pożizzjoni li ħa il-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil dwar l-iżvilupp fiż-żonqor. Jekk ikun Prim Ministru jista' jerġa' jinnegozja l-ftehim mal-iżviluppaturi. Ta' min jgħid importanti ħafna u naħseb dan huwa punt importanti. X'ħafna din jgħidu jekk wieħed isegwi social media qed jgħidu imma Simon Busuttil faċli jgħidha għax bħalissa qiegħed fl-oppożizzjoni u meta jkun fil-gvern ikun diġà beda jinbena. Jien naħseb li mhux ħajkun beda jinbena iż-żonqor għal ħafna raġunijiet. Number one għandek proċess burokratiku kbir. Il-Planning Authority għadha laqqas bdiet tikkonsidra l-iżvilupp, jiġri hemmhekk għandek ħafna xhur. Però għandek l-aspett politiku wkoll. Jekk il-Prim Ministru Joseph Muscat u l-Planning Authority li qisha l-pudil tal-gvern tapprova l-iżvilupp taż-żonqor ibda l-iżvilupp, tant ħajkun hemm protesti, tant ħajkun hemm nies li huma rrabjati b'dan l-iżvilupp. Illi il-Gvern Laburista ħajjidher ikraħ. Dan id-dokument huwa prova oħra tal-politika li qed jimxi biha l-Partit Nazzjonalista bi pjan ċar anke għas-settur ambjentali. Dan id-dokument jippreżenta mill-ġdid il-Partit Nazzjonalista bħala l-partit tas-soluzzjonijiet. Mhux il-partit tal-problemi, mhux il-partit tal-iskandli, imma l-partit tas-soluzzjonijiet. Wara li ġie ppubblikat id-dokument, diġà kien hemm reazzjonijiet pożittivi minn numru ta' individwi u għaqdiet fosthom flimkien għall-ambjent aħjar.